Aktar minn 6,700 studenta tisegwu kors ġewwa l-MCAST b'mod full-time, żieda ta' 2% mis-sena skolastika preċedenti. Dan jinkludi iktar minn 3,200 student fl-ewwel sena u 200 student matur li qed isegwu kors f'waħda mit-tliet istituzzjonijiet tal-MCAST. Għas-sena skolastika 2016-2017 l-MCAST offrit 170 kors full-time li jvarjaw minn livell ta' degree għal masters. Madankollu l-istituzzjoni edukattiva qalet l-iktar setturi li raw studenti ġodda kienu l-maniġjar, il-kummerċ u l-inġinerija. Stephen Kakija, l-prinċipal laqa din iż-żieda fl-istudenti, fejn qal li dan jirrifletti b'mod ċar li l-MCAST hija ta' suċċess fil-kwalità tal-edukazzjoni li toffri f'kull livell, jitfit mal-ħtiġijiet tal-industrija. Sabiħ tal-MCAST huwa u s-sigrit tiegħu huwa li joffri korsijiet varji f'areas differenti u f'livelli differenti. Tista' titħoff l-MCAST skont il-livell edukattiv tiegħek, l-MCAST jagħti triq lil kulħadd skont il-livell tiegħu u jagħti ċans lil kulħadd bil-pass tiegħu jasal u jikseb il-milja edukattiva tiegħu. Kakija kummenta wkoll dwar studenti li għal xi raġuni jiddeċiedu li waqfu l-kors tagħhom. Spjega kif din ir-rata tvarja minn kors għal ieħor iżda l-MCAST qed toffri servizzi ta' guidance apposta biex kemm jista' jkun l-istudent ma jaqtax qalbu u jiggradwa. Bi pjaċir ngħid li n-numru sostanzjali ta' studenti jaslu anki b'diffikultajiet u jaslu u jispiċċaw il-kors tagħhom. Nagħti figura dejjem insemmu ma nasibuha figura sabiħa li s-sena l-oħra 14% ta' studenti li ġabu l-degree mill-MCAST kienu bdew f'korsijiet ta' livell 2 fis-sistema tal-MCAST. Dan ifisser li damu numru ta' snin sostanzjali ħafna aktar minn forsi ħaddieħor biex waslu għal degree kienet challenge għalihom imma ma qatgħux qalbhom u waslu.